Għal darboħra l-poplu Malti wawċi reġa wera s-solidarjetà tiegħu ma' residenti tad-Dar tal-Providenza hekk kif inġabret is-somma ta' €1,445,665 matul il-maratona ġbir ta' fondi Festa ta' Ġenerożità. Somma sabiħa, nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-poplu Malti wawċi tal-ġenerożità kbira tiegħu. Aħna impenjati li nsarfu din is-somma sabiħa fiktar ħidma biex intejbu il-servizzi li noffru lil 115 persuna li jgħixu fid-dar tagħna. Din is-sena se nkomplu proġett sabiħ ħafna biex nirrinnovaw il-flats li għandna f'Villa Papa Giovanni, niftħu dar oħra fil-komunità u nkomplu nħarsu il-qoddim biex il-ħidma tad-Dar ta' Providenza tkompli titjieb fis-snin li ġejjin. Dan qalu Father Martin Mikallef, id-direttur tad-dar, fl-eluq tal-maratona ta' 12 sija. Huwa appella biex is-solidarjetà li ntwerit fl-ewwel tas-sena mad-Dar tal-Providenza tibqa' tintwera matul is-sena kollha ma' dawk fil-bżonn fis-soċjetà tagħna. Attenda din il-maratona fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' Martu Enmeri fejn tenna li din hi ġurnata li fiha nuru l-imħabba tagħna li nħutna residenti f'din id-dar u kemm hi ħaġa sabiħa li nuru solidarjetà ma' xulxin. Il-tema ta' din is-sena hija festa ta' ġenerożità. Xi tfisser festa? Tfisser li niċċelebraw. Ejjew niċċelebraw l-imħabba kbira li jaffjuri il-poplu Malti. U b'din il-ġurnata qed nibdew sena ġdida u qegħdin mill-ewwel ġurnata nuru l-imħabba tagħna lil dawn il-persuni ħutna illi qegħdin jgħixu fid-Dar tal-Providenza u għandhom bżonn l-għajnuna tagħna. Bernard Grech irringrazzja lil Father Martin l-istaff u l-volontira kollha tad-dar għax-xogħol kollu li jagħmlu b'dedikazzjoni filwaqt li appella sabiex bħala poplu wieħed maqut il-kol kemm aħna nagħmlu l-parti tagħna biex inkomplu ngħinuhom u nsostnuhom f'din il-ħidma. Mistiedna taħt it-tinda kien hemm ukoll fost l-oħrajn il-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura Vella, l-Arċisqof Charles Scicluna, l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi u l-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka.